Grazzi Ġesu, kulħadd jaqbad il-Bibja f'idejh, u minn qalbek jgħid warajja, din hija l-kelma qaddisa tal-Alla. Hija kelma ħajja, kelma eterna. Mulej, huwa privileġġ għalija li bil-Bibja f'idejja jiena naf li qed immislilek u int ħadd kellimni, ħadd biddilli qalbi femti u titrasformani biex inkompli nsir nixbaħ iktar lil Sidi Ġesu Kristu. Mulej għaddis, grazzi tal-Ispiritu Santu, grazzi tal-revelazzjoni, grazzi tal-li ħabbejtni u tal-privileġġ kbir li tatini biex jien insir nafek aktar. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Poġġu bil-qeda, eżazaħwa. Morru fi ktib ta' Mattew, kapitlu 24 malajr. Illum ħanetkellem it-tieni lezzjoni fuq Marija jew il-Madonna u il-subtitle huwa il-viżjonijiet u d-deriet, allegati deriet u viżjonijiet. Il-messaġġ tal-ġimgħa l-oħra kien propju fuq hekk. Kellimt fuq Marija u tant hemm x'ngħidu li nissemmu qed nassumi li ħajkonna bżonn mill-inqas żewġ lezzjonijiet oħra apparti tal-lum. Ġifieri naħseb nagħmlu xi 4 jekk mhux 5. Ħanibda kemm hawn minnkom ma kontux hawnhekk l-erba' li għaddew għal idejk, ma kontx hawn l-erba' li għaddew. Mela ħanibda niċċara l-ewwel qabel kollox dan ħalli nkoll impoġġu lil kulħadd fuq l-istess stampa. Number 1, jiena nemmen f'Marija. Jiena inħobb lil Marija. U jekk int ma tħobbx lil Marija, laqqas tista' tissejjaħ Kristjan. Għax jiena u int irridu nħobbu lil kulħadd taħseb wara l-Om Sidna Ġesu Kristu. Hello. Amen. Qed ngħid dal-kliem, qed nirrepeti li nnifsi imma qed ngħidu ovvjament għal dawk li ma kontux hawn li ċertu nies li m'għandhomx integrità li jitkellmu l-verità imma jridu jarxu l-widnejn ta' xi wħud bħalma tgħid fit-tieni Timotju kapitlu 4 li minflok jippritkaw il-verità, jippritkaw il-ħmerijiet, ereżijiet u xi jrid jisma' dak u dik. Però ħanselħilkom raskom jiena minix xi ħadd li nobgħod il-Marija. U jekk tintaqgħu ma' xi Kristjan li jitkellem disprezz jew bodju kontra Marija, ċanfru. Għax inti li b'xi mod turi disprezz lej Marija ma tagħmlekx 1% iktar Kristjan. Ma żidlekx fil-Kristjaneżmu u fil-mertu tiegħek quddiem Alla. Jiena u inti nistalla. Hello? U lil Marija għandha posta fil-Kristjaneżmu, għandha posta fil-Bibja, għandha posta fil-mixja tiegħi fi Kristu. Amen? Għandha posta. Inti fid-dinja bħalma ġieli nħobb ngħid jiena ġieli smajtuha, sfortunatament hawn nies jimorru jew nejja, jew maħruqa, jew jaqgħu f'diċċ, jew jaqgħu fl-ieħor. Stay in the middle. Iqaf x'imkien fejn huwa bbilanċjat sew. L-importanti li qatt ma tmur kontra il-kelma tal-Alla. Dak li huwa ċar fil-kelma tal-Alla. Għax ikun qed jarra lilek, jekk inti tmur kontra l-kelma ta' Kristu, mhux lili. Amen. Halleluja. Mela, Marija ovvjament hija Om Sidna Ġesu Kristu u jiena u inti għandna id-dover li nħobbuha, nonorawha, nirrispettawha fl-attitudni tagħna fil-mixja tagħna fi Kristu u anke nħarsu ilejha bħala xempju tal-fidi. Marija kienet waħda minn dawk il-ftit li baqgħu ma' Kristu sal-aħħar. Mhux qed ngħidlek għal taħt is-salib, qed ngħidlek matul iż-żminijiet. Ngħidlek nies li mxew ma' Alla u ma baqgħux. Kemm hawn nies hawnhekk li bdew ma' Alla, bdew ħuġġieġa, bdew iridu jirbħu l-Malta u d-dinja kollha l-Kristu u wara ftit taroħhom reġa' fil-ħmieġ. Mela jiena u inti, Marija għandha ħafna preġġi li nistgħu nħarsu lejha u nitalmu mill-ħajja tagħha.
U dak inkunu qed inġibu l-unur l-Alla meta nagħmlu hekk. Kulħadd jgħid unur, rispett. Alla jieħu pjaċir bija, bħalma jieħu pjaċir jekk aħna ovvjament nonoraw lil xulxin. Il-Bibja tgħidlek li tonora l ħuk. Tonora mhux tadura indifferenza. Tonora tirrispetta, turi rispett. Amen. Dat ngħidu għax fil-ħajja tiegħi ġieli ntqajt ma' quote, end quote, Kristjani li kif jitkellmu fuq Marija b'ċertu disprezz ma jaġobnix. Mbagħad hemm l-estrem ieħor, Kattolċi li f'Marija u Madonna niżlaw tiela mbagħad il-ħin kollu jdaw biha wkoll. Ġifieri dawk ukoll mhux tajjeb. Hello. Anka ċertu reliġjużi li jiftaħru li ħin kollu jipritkaw fuq Marija mhux tajjeb. Għax il-Vanġelu huwa l-Vanġelu ta' Ġesu Kristu. Marija kellha parti rwol wetqitu, baqgħet fidila u ħadet il-premju tal-ġenna. U kull min jibqa' fidil bħal Marija jieħu l-premju tal-ġenna. Amen. Marija ġorret il-Kristu l-Alla f'ġufa, jiena u inti nġorru l-Kristu l-Alla f'qalbna. Mela jibqa' fidil sal-aħħar bħal Marija. Amen. Halleluja. Ħana għandilkom daqsxejn skritturi bażiċi li tkellimna fuqhom il-ġimgħa l-oħra, ħalli narilkom. Morru fi ktieb ta' l-ewwel Ġwanni. Kapitlu 4. Grazzi Ġesu. Eżis, vers 1. Mhux lil kull xorta ta' spirti għandkom temnu. L-spirti stħarġuhom biex taraw ikunu ġejjin minn Alla, għax kienu ħafna il-profeti folots li ħarġu fid-dinja. Mela, mhux kull spirtu, mhux kull min jgħid Alla bil-fors huwa il-verità. Ix-xitan l-istess ħaġa jista' kapaċi jgħid. Morru fl-ewwel fit-tieni. Anzi morru fit-tieni Tessaloniki. Tieni Tessaloniki. Kapitlu 2. Ħanibda naqra minn vers 6. U issa intom tafu x'qiegħed iżomm dan li dan ma jseħħx għalissa qabel żmienu. Tassew li l-misteru tal-ħażen ġa qiegħed jaħdem. Imma kull ma għandu jiġri ma jiġrix qabel ma jkun twarrab minn nofs dak li issa qiegħed irażnu, imbagħad jinkixef il-ħażin u l-mulej Ġesu joqtlu b'nifs fammu, b'nifs wieħed u jaqirdu bid-dija tal-preżenza tiegħu. Il-ħażin għad jiġi x-xitan, ġifieri qed jirreferi għax-xitan, għall-ispirtu fals, għall-ispirtu ta' gideb, għall-ispirtu tad-demonju, id-demonju nifsu, għad jiġi bil-furkattun fideh, bil-qrun u libsa tal-ġilda inkaxxata ma' ġismu ħamra u bil-stilletto. U l-biċċa kbira tan-nies tad-dinja hekk qed jaħfittxu meta sejmilhom id-demonju. Mhux veru. Il-ħażin għad jiġi bil-qawwa tax-xitan u jagħmel kull xorta ta' mirakli. Issa jiena u inti nagħmlu fil-mirakli. Jiena u inti nagħmlu fil-mirakli. U sinjali, jiena u inti nagħmlu fis-sinjali. U eġubijiet, jiena u inti nagħmlu fl-eġubijiet. Folots imma. Folots, kull ħadd jgħid folots. Bħalma Alla jagħmel, ix-xitan jimitaħ. Ix-xitan mhuwiex kreatur, ix-xitan huwa imitatur.
Alla huwa l-kreatur, ix-xitan limitatur. Alla dak li jikkrea, ix-xitan jimita, jikkopja dak li jagħmel Alla. Fl-oppost. Pervers. Issa, believe it or not, ħana minn daqxej parantesi. Ġili semmejtilkom jina li għaw kristjani fid-dinja, f'kull kamp idin, kattolku, battist, protestant, luteran, f'kull kamp idin, li ma jemnux fil-mirakli. Pero jemnu fil-mirakli folots. Ma jemnux fil-profeti, ma fil-profeti folots jemnu. Jekk inti temmen li hemm il-fals, weki, hemm il-ġenwin. Għax kieku hemmx il-ġenwin, il-fals ma jeżistix. La hemm mirakli folots, sinjali hemm mirakli ġenwina. La hemm profeti folots, sinjali jeżistu l-ġenwina. Din aqra common sense għal dawk li għandkom problema fit-teoloġija li tgħidu li m'hemmx iktar profeti u m'hemmx apostli. Apostli folots. X'hemm ħafna apostli folots. Inta orini l-apostli tagħkom il-ġenwin jekk jogħġbok fejnhom. Le għax il-mirakli x-xitan il-jum jagħmilhom. Folots. All right, il-ġenwini tarawhom intom? Le. Mela l-folots huwa intom. It's a bit of common sense. Dabħal meta jiena nista' norikom lilkom karta waħda ta' 30 euro. Nista' norikom? Kemm minnkom tmur tikkexja jekk intikom karta ta' 30 euro u tmorru tixtru biha, kemm mumkin tużawha kieku? Is-sarrafa? Itolbu waħda fuqha jogħġobkom. Jekk il-30 euro ma teżistix bħala karta waħda. Amen, thank you, brother. U ħin għal-revelazzjoni. Mela, mara jekk inti jekk tmur il-bank karta ta' 30 euro, jgħidlek hawn ġibkli. Ma l-ewwel jinduna li hija falsa. Imma ra toħodlu xi pakket 20 euros. Juqgħod jgħaddihomlek waħda mill-magna. Għax jaf li hemm il-ġenwini. Imma jekk idej jħodlu waħda ta' 30 euro, mhux ħadd jgħaddihom il-paga, jgħidlek iġabbasilek ma' wiċċek. Jgħidlek inti tipprova titmejjel bijja? Inti fehmm għax ovvja. Għax la ma jeżistix il-ġenwin. Laqas jista' jeżisti l-oppost. Mela fejn jeżisti l-oppost, mela saraħ rosek li jeżisti l-ġenwin. Bħalma x-xitan jagħmel mirakli folots, eġubiet folots u sinjali folots, grazzi Ġesu għad jeżistu salum il-ġurnata mirakli ġenwini, sinjali ġenwini, fejqan ġenwin, halleluja, glorja lil mulej. Amen. Grazzi Ġesu. Mela, ħankomplu. U jinqeda b'kull xorta ta' u ħażen fuq dawk li huma kundannati għal erda għax ma ħabbewx u ma laqgħux il-verità biex isalvaw. Għaliex ġew imqarqadaw? Għaliex ġew imqarqadaw in-nies? Għajduli, come on aħwa, come on Kristjani midlu kabli sportu qaddis tal-lajluni. Għaliex ġew imqarqadaw in-nies? Għax ma ħabbewx, ma laqgħux il-verità. Is-sigurtà tiegħek hija il-verità. Ma l-verità tiegħek dak inti xtejt int. All right, I'm glad li qed li hekk. Ħalli narikom x'inhi l-verità. Għalhekk Alla qed jibatilhom kontrihom qawwa qarrieqa biex jemnu l-gideb. Ħalli bekk dawk kollha li ma jemnux il-verità, imma joġobhom il-ħażen ikunu kondannati. Morru f'Ġwanni kapitlu 14. Il-verità tista' tkun tafa. Infatti jekk ma tkunx tafa ma tistax issalva. Jekk ma tkunx taf il-verità, int għadek mitluf.
Ġwanni 14, immemorizzaw għad l-iskrittura. Ġwanni 14, vers 6. Wieġeb Ġesu, jien huwa it-triq, jien huwa il-verità, jien huwa il-ħajja, ħadd l-papa, l-isqof, l-apostlu, l-profeta, l-guru, l-imam, ħadd l-allim, l-magician, ħadd ma jista' jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi il-verità. Kapix? Jekk jien il-verità, mingħajr il-verità int ma tistax issalva. Mhux jiena Gordon, ġo maġi ovvjament. Qed titkellem għal Ġesu Kristu. Mela number 1 u qabel kollox, top of the line, il-verità hija persuna. Għalhekk tkun tafa u jekk ma tkunx taf dik il-persuna, tintilef. Ġwanni 17, vers 17. Halleluja. Isimaw Ġesu, apparti li jgħid li huwa il-verità, però Ġesu jgħidilna wkoll fejn issiba l-verità. Għaddishom permezz tal-verità. Ġesu hawnhekk qed jitlob għad-disċipli tiegħu għal dawk kollha li jemmnu fih u għal dawk kollha li għad jemmnu fih permezz tax-xandir tal-apostli. Għaddishom mela Ġesu talapalik. Talapalija, għal dawk kollha li għad jemmnu fija, mħabba x-xandir tagħhom, missi għaddishom bil-verità. Il-kelma tiegħek hija l-verità, mela hija di. Missi għaddes lid-disċipli tiegħi, għaddes il dawk kollha li huma tiegħi, kif xi tfiliset għaddes. Xiġri minn ħajqadsek lilek. Għadsek jiġifieri tqaddes jiġifieri jekk inti tkun imwarrab għal Alla, jekk inti tkun għażat għal Alla, jekk inti tkun iddedikat għal Alla, hemm mod wieħed biss se tkun iddedikat għal Alla. Billi inti tkun maqtuħ bil-verità. Tibda bil-persuna ta' Ġesu Kristu u bil-kelma tiegħu, u l-kelma. Mela mingħajr il-kelma tal-Alla inti l-verità ma tista' qatt tissibha u timxi fiha. Dik hija il-verità. Nippreferija bl-Ingliż the truth. Il-verità, mhux a truth, xi verità. The truth. Mela the truth, il-verità hija Ġesu Kristu u hija l-kelma. U ħadd ma jista' jsalva, ħadd ma jista' jkollu l-ħajja, ħadd ma jista' jimxi fit-triq tas-sewwa mingħajr Kristu u l-kelma qaddisa tiegħu. Il-verità. U kull min jitbiegħed minn din il-kelma li hija nnifsu Kristu għax hija fil-bidu kienet il-kelma, l-kelma kienet Alla, l-kelma kienet Alla. Ġesu Kristu. Kull min jitbiegħed il-kelma, żgur huwa diġà qiegħed fit-triq tat-telfien u tal-qerq. U mhux qiegħed jgħix fid-dawl. L-iskrittura tgħidlek fis-Salmi 119 vers 105. Il-kelma tiegħek hija bħal fanal għal riġlejja, hija d-dawl għal modija tiegħi. Mingħajr id-dawl tal-kelma li hija l-verità inti tgħix u tiġi tammar fil-lamm. U mhux sab xejn jgħidu l-infern jibda minn hawn, tiġi dduqu. Il-vern tiegħek tiġi beda. Tiegħi beda l-ġenna. Meta sibt il-Kristu, tajt ħajt il-Kristu, bdejt nibda tiġa nduq il-Kristu, bdejt nduq il-ġenna. Amen? Halleluja. Mela, gloria lilek muli qaddis. Morru f'Mattew kapitlu 24. Grazzi mulej. Gloria lilek mulej. Għaddi talmu xaħġa sissa? Bravi. Nerġa noħroġkom. Mattew 24. Vers 22. U kieku dawk li jiem ma tqassrux l-ebda bniedem ma kien isalva. Iżda minħabba l-maħturin dawk li jiem iqassru. Vers 22. Issa, ħanirkom xi ħaġa malajr. Jiena u inti il-maħturin fi Kristu. Però jekk iridu noħduha globalment, jiena u inti diġà salvati
m'għandix mhix ħadamilek differenza t-teoloġija tiegħek din, imma nemmenaw li daw il-maħturin ma mhix jiena u inti u mal-Lut. Jiena u inti mhux qed nippruvaw nsalvaw, aħna ġi salvati. Qed nitkellem għal-Lut meta jiġi l-Messija, meta l-Antikristi jibda jimmanifesta u jkun diġà hawnhekk li tafu li hemm l-Antikrist ħajprova jitqarraq bil-Lut. Aħna diġà salvati. Jew hemm salvat. Anyway, però xorta hija twissija tajba għalik u għalija llum u xorta l-Kristjani joqgħod attent għax xorta l-Kristjani se jiġi mqarraq. Amen? Isimgħuni. By the way, let me tell you a shocking truth. Iftaħ widnek sew. It is the easiest thing in life to be deceived. You have to make a daily effort not to be deceived. The moment you stop trying, you start getting deceived. Truth does not come. Truth you search for. Il-verità ma tiġix weħida. Il-verità tiġi għal min iffittxa. L-iktar ħaġa faċli fid-dinja u f'ħajtek li jint tkun imqarraq. L-iktar ħaġa faċli u jekk ma temminix, aħseb daqsxejn issa minn fejn ġejt u għarek kux il-biċċa kbira ta' pajjiżna Għawdex, Malta u d-dinja kollha il-maġġoranza huma illupjati. Mela l-maġġoranza tiġa huma imqarqa fid-dlam. Jina u inti li nqogħdu attenti li aħna nibqgħu imqajmin spiritualment u ħalli ma niġux imqarqa. U l-Bibja tgħidlek f'Ġib ta' Ġakbo kapitlu 1 versa 27 tgħidlek il-Kristjan jista' jqarraq bih innifsu taf kif? Billi inti tkun taf x'għandek tagħmel u ma tagħmlux u Alla jgħidlu dak diżubbidjenza. Għax inti taf x'għandek tagħmel għaliex m'intix tagħmlu. Mela dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jafu x'in il-verità u ma jagħmluhiex, il-Bibja tgħidlek int issa tqarraq lilek innifsek. U lix-xitan tajtu holiday. Spend time in the Word, people. 2. Obey. Because the moment you know the Word and you don't obey it, you are deceiving yourself. Meta inti taf il-kelma tal-Alla u ma tobdijiex, ix-xitan m'għandux bżonn jeħħesel jak iktar. Int qed tkun kandidat tiegħek stess biex tqarraq lilek innifsek. M'għandek bżonn l-ebda saħħara tagħmellek l-ebda magħmul jew l-ebda saħta. M'għandek l-ebda bżonn magician, m'għandek bżonn satanist. Kull m'għandu bżonn ix-xitan lilek ma tobdix. That's it. U int tkun sudditu biex tiġi mqarraq. U għajdli jekkux il-Kristjan li kien jiġi River of Love bħalma jmorru komunitajiet oħrajn u kull Kristjan li tagħmet jiena niftaħar fil-mulej. Li ġo River of Love rajna. Madwar 5,000 ruħ jagħtu l-ħajjithom il-mulej ta' mhux ċajta ta'. Madwar 1500 għamdin. Jiġifieri biex qabel issa aħna hawnhekk biex nagħmlu xi ħadd nagħlmuh sew qabel meta tkun xi biex ikun jaf ħad-deċiżjoni li ħadd jagħmel jisek qed tagħmel patt mal hekk hu. Fejnhom? Tidnejlek fejnhom? Waqfu jagħmlu love you. U nista' ngħidilkom minn fejn jibda. Onqos ix-xirka, naqqas il-kelma, neħħi t-talb, int tmut. And you will become dead men walking. Naqqas ix-xirka, ma tepax tiġi l-fellowship, ma tepax ix-xirak maħutek. Ma tepax tisma' dik il-kelma friska li inta li Alla jinvadilek qalbek biha u tmur id-dar tibda tomoda u tagħmel ġimgħa tliet tomoda sakemm terġa' tisma' kelma oħra, rejma. Tiqaf taqra l-kelma. By the way, kull ħaġa li tagħmel tiġi replacjata. Il-moment li tibda taqta' x-xirka tiegħek minn mal-qaddisin, tibda tixxirek mal-midinbin.
Il-moment li inti tibda tiqaf taqra l-kelma, tibda taqra l-Facebook, tibda taqra l-offenses, tibda taqra l-gazzetti, tibda taqra kollox il-news, għax xi ħaġa tirreplace xi ħaġa oħra. U l-moment li tibda titlob, tiqaf titlob tibda tloblab fil-vojt. Tittex ħajja disa? Itlob. Ħassiba diffiċli tpalla fil-vojt. Aqra l-kelma, ħassiba diffiċli taqra il-ħmiġ. Ix-xierek mal-qaddisin, ħassiba diffiċli u skomdu ħafna, tkun komdu fil-ħmiġ. Fil-ħajja tiegħi waħda mill-affarijiet li tallimt hija di. Jekk trid taqta' vizzju, irreplejsjah b'vizzju ieħor. Jiena raġel ivvizzjat. Però suppost dawk kollha li intom irġiel hawnhekk intom vizzjati. Dawk kollha li intom nisa suppost intom vizzjati. Tridu jkunu vizzjati jkollok vizzju taqra l-Bibja. Imma issa qisu sar vizzju. Hekk għandu jkun. Vizzju! Għax issa talb sar qisu vizzju. Hekk għandu jkun daily prayer. Titlob kuljum. Mhux tredden, titlob, titkellem mal-mulej. Tixxirek, u hija darba fis-sena mhux bil-fors biżejjed fil-miliet. Imma pastor, jiena qalbi magħkom ta' qalbi hemm ta' issa ġib ġismek. Napprezza li battilna qalbek. Imma issa qed il-saqajk jiġu miegħek please. Kemm nintaqa' magħhom daw, pas kemm u pjaċi nisibek, jiena qalbi hemm ta' jiena qalbi hemm. Ftit ieħor baqali wieħed. Għalli jena għara, pastor, kif il-lessi din il-xol niġi. Umbat għalli, umbat kif il-lessi din il-binja niġi. Umbat għalli, u għallina għalbi jem ta' jena verament warajk, pastor. Unfatti tantu warajja laqqa sider. Jaħasra. Għal daw in-nies povri Ġesu mieta. Ħan inkludi li l-nifsi għax jiena wkoll ħmerijiet għamilthom fil-ħajja tiegħi. Imma come on, people. Forsi llum qed tgħidu li xogħol minnkom passer tipritka l-choir bħalissa, jiena dejjem hawn, dejjem miklobna. Proset. Thank you, Jesus. Amen. Are you having fun? Thank you, Jesus. Fej konna, Matteo 8:24. Mela l-er, għod attent, għax l-er hija number 1 sinjal li Kristu jwissi. U jekk kiena inti vera nemnu li xċejt il-kelma talla li żgur nemmina, li iktar ma jisiru l-aħħar ta' żminijiet il-er jikber. Iktar ma ners u lejn il-midġa ta' Ġesu, iktar ma ners u lejn l-aħħar ta' żminijiet, il-er jikber Ġesu għallek. Qed tifhmu aħwa, mela mhux għajnejk miftuħa tkollok. Kif jgħidu bil-Malti, 700 miftuħa kuljum. Tkun aware, tgħix aware. Assu, Ġesu jgħid, kelma talla Pietru jgħid, assu, għax ix-xitan bħal il-jum. Kif jgħidha bil-Malti, għax bil-Ingliż jgħidlek crawls, he prowls around. Iħuf. Biex jara lil min minkom jibla. Imma intom tistgħu tifqulu il-fidi. Ħanejlek, meta jiena u inti moħħu għaw, jekk inti u jiena nobdu l-Alla, ix-xitan laqqas jibda miegħek. Ma that's the key. That's the key. Jekk jiena u inti nobdu l-Alla, ix-xitan laqqas jibda miegħek. Laqqas jikkompara miegħek. Inti Alla tal-Universi jammar fik. Mhux Ġesu bambin li mbennu ħafna Malta u għadhom jagħmlu ibeqqi ġiġġi. Ma Kristu kemm il-battalja spiritwali kellu? Nan. Tinilek għalix? Xi darba x-xitan waqfu li Ġesu minn xi pjan li Alla kellu? Għajdu li, xi darba Ġesu ġim waqqaf jew kellu joltera l-pjant jew imħabba d-demonja b'xi mod. Tinilek għalix?
Għax kien f'obbedjenza. Il-bniedem li jgħix f'obbedjenza malla ħajkollu ħafna inqas battalji spirituali. Il-battalja tiegħi u tiegħek spirituali taf meta? Ngħidilkom meta tkun il-battalja tiegħi spirituali? Il-battalja tiegħi spirituali għadi meta jiena naqax imkien fil-ġisem. U mbagħad irid terġa' nieħu dik ir-rankatura li kun nimxin fiha biex jkolli nerġa' nibda mill-bidu minn fejn waqgħet. Għax inti meta tidneb, moħħkom hawn isimgħu nisir. Meta inti tidneb, inti stajt bnejt 100 sena tħattu f'sekonda. U mbagħad meta tqum ma tħossokx li ilek isek 100 sena, terġa' tibda tħossok, terġa' tibda mill-bidu. U sakemm terġa' tirranka u terġa' tissaħħaħ, hemmhekk ix-xitan ħajprova jagħmel kollox biex iżommok f'kumpanija. Do some obvious steps daily. Dal-aħħar jiena għaddejt minn żmien li ma jkollix ħabtit nitlob. Għaw xi ħadd għadda hekk. Jaqgħu kontu ħdejja x'imkien ma ġifieri ma kellix ħabtit naqra l-Bibja. Imma ndunajt li huwa attakk. Indunajt li attakk spirituali. Inaħħilek klabtit. Klabt. Tħossok moment ħuġġieġa u moment ieħor tiġġieġa. Jekk hawn tħossok xi ħadd tiġġieġa llejla nitfgħu fuq il-ħuġġieġa ħa nagħmluk barbecue. Amen aħwa? Aħwa, ħankellimkom bl-aktar serjetà. L-Ispirtu Santu qed ikellimna. L-Ispirtu Santu qed ikellimna. Amen. L-Ispirtu Santu qed ikellmek. Glorja lilek Ġesu. Ħanejdilkom żewġ sistejjer qabel ma mmorru fit-2 Korintin kapitlu 11. Ħanejdilkom storja. Kemm minnkom tiftakru dik l-istorja famuża li kienet fuq il-gazzetti f'Malta u Għawdex. Fuq dik il-olja, Birżebbuġa. Kemm minnkom tiftakru x'jisimha? Borġ in-Nadur. Borġ in-Nadur jiena mort. Mort, tlabt, imxejt il-olja, sewwa. Mort hemmhekk ma' xi aħwa u tlabna lil Ġesu Kristu. Imma ma nafx jekk intom xtafu, imma ftit ilu ma naħsibx li għadha d-dejja sekk għadha idea ma nafx, imma ftit ilu l-Knisja Kattolika ta' Ruma, ir-reliġjon ta' Ruma Kattolika li għadha f'Malta, bdiet tagħmel inkjesta fuq dawn l-allegazzjonijiet viżjoni. Allegazzjonijiet fisser ġifieri ma jafux hekk hux veru jew le li jekk dan il-proxmu hux vera qed tidhirlu Marija jew il-Madonna jekk hix spiritu li ġej mis-sema talla fil-ġenna jekk hu spiritu minn ġej l-infern. U għamlu inkjesta ġifieri serja, mhux xi ħaġa ta' ġifieri damu sejrin ħafna. Ġifieri bit-tobba, xjentisti, bil-psikjatri. U jien intqajt ma' xi ħadd li kien intis involut ħafna fl-inkjesta. U peress li jafni minn jiena u jaf x'nemmen u jaf li jiena naf il-kelma xi ftit l-ewwel hemm, għalli x'taħseb inti? Għetlu number 1, issa nfehmkom għaliex di l-ħanida issa nfehmkom għaliex. Il-kwestjoni mhijiex jekk hux vera qed tidher malija jew le. Jekk hix qed tidher malija jew le mhijiex il-kwestjoni.
U raġuni għadi, xaħat il-ġemal oħra saqsili, għalli pastor inti, smajtek li jista jkun li vera Marija tkun tidher daw f'xuħut minnhom, nemmen hemm xi minnom ikunu l-infern id-demonju. Imma jisekku li hemm xi minnhom li forsi vera Marija tkun tidher. Issa, minux ħanamlu appunto ta' teoloġija di, pero ħanajdilkom x'naħseb jiena, tista' tirreġettaw din il-biċċa, pero ħanajdilkom x'naħseb il-possibilità. Tiftakru fuq il-muntanja ta' trasformazzjoni minn der? Mosè u Elija, der. Tiftakru fit-Testament il-qadim fi ktib ta' Samuel minn der? Min der lil xaħat. Samuel der lil Sawlu. Sewwa da, der. Mela fit-Testament il-qadim. U anke fit-Testament iġi naraw. Tlieta minn nies talla li vera deru, alla b'xi mod għal raġuni nafu, deru daw. Però il-messaġġi ta' tlieta luma kienu Kristu. Meta der Samuel lil Sawlu għallu indem, insomma ma qallu ġendem infatti werru għada għallu kaput int. Għallu ġenti għamil ġa ħaġa, issejjaħ il-mejti meta fli supposta tagħmilha. U sħit li l-ek nifsek uġib saħta fuq ħajtek. U meta deru Mosè u Elija fuq il-muntanja ta' trasformazzjoni, ma nix rikordju li qalu xi ħaġa, imma nafu li l-vuċi mis-sema, Mosè kien jirrepreżenta l-liġi u Elija kien jirrepreżenta l-profeti, u Alla mis-sema nsema leħen jgħid, dan huwa ibni l-Aziz, isimgħu l-liġi u laqqas iktar il-profeti, issa simgħu lilu. Għalhekk il-Ġesu kontinwament naraw nisimgħu jgħid hekk. Fil-liġi hemm miktub, jew hemm miktub hekk u hekk. Imma jien ngħidilkom, jiġifieri, dak li ngħidilkom jien jissupera l-liġi u l-profeti. Qed tifhmu? Mela il-liġi kienet hemm għal żmien, il-profeti jagħmlu xogħolhom, speċjalment rigward il-profeziji fuq il-Messija li kellu jiġi wettqu xogħolhom. Sewwa, u issa Ġesu ġi. Mela nuk li issa tħares lura lej profeti jew il-liġi meta Ġesu li profetizzaw fuq ġi. Naqa common sense, m'hemm tkun naf xi teoloġija kbira di. Issa, peress li il-poplu Kattoliku ta' Ruma fil-Bibja b'mod ġenerali huwa illitterat u ignorant. Ħafna minnkom kunu onesti, kontu kattolċi? Kama minnkom kontu kattolċi? Jiena kont kattolku ferventi u fil-Bibja kont ignorant baħnan. Ma naf assolutament xej u konna argumenta l-kattoliċizmu mingħajr qatt ma ftaħt il-Bibja. Issa, ġifieri, intom kollha kemm inkom, forsi ma nafx hekk hawn xi ħadd mill-ġexir minn background ortodoss jew protestant, il-biċċa kbira minnkom, il-maġġoranza, ġejtu minn background kattolku. U intom stess, kemm minnkom kontu tafu l-Bibja qabel ma kontu ġejtu għaw. Xi eċċezzjoni, kemm minnkom kontu taqraw il-Bibja qabel. Qabel ma ġejtu għaw, u kontu tafu l-verità fil-kelma tagħha, kontu tafuha. Mela minn sala sieħa qed not, nispera li ħadd minnhom mhux qed jikdeb xi 4-5. Ovvjament, isma' nisa ftit. Għal dawk li forsi qed jollu idejhom għax forsi kontu komunità oħra, ma toddux dawk. Jekk kontu xi komunità Kristjana oħra ma toġġ inti. Jien qed ngħid jiġifieri għal dawk li resqu li Kristu saru Kristjani u ovvjament il-Kristjaneżmu ħajħeġġek minnu Kristjan vera, ħajħeġġek tara l-Bibja u timxi mal-Bibja. Ma għal dawk li intom l-ewwel esperjenza bħala Kristjani tal-Bibja kienet River of Love. Kemm minnkom bdejtu taqraw l-Bibja qabel ma ġejtu River of Love? Għandna waħed, tnej, ftit, jiena wkoll kont naqra xi ftit, imma l-verità kemm kontu tafu l-verità? Fuq ħadd minnkom, dak ħadd jagħmel li hekk. Jew tixxejjel li. Mela, il-maġġoranza tagħkom li intom tirrepreżentaw poplu kattolku li ħareġ mill-Knisja jew mir-reliġjon ta' Ruma Kattolika. Intom kontu tieħdu xalikom ignoranti. U anke jien, dik il-verità. Anzi, meta kont insaqsi xi qassejsu fl-esperjenza dejjem kienet kollha hekk tiegħi, jekk tiegħek hija differenti jabru l-mulej, imma kull qassis li qatt jiena provajt insaqsi xi ħaġa fuq il-Bibja, dejjem kien jgħid li taqrax il-Bibja ma tistax tafda dik ta' minix għax dik tħawwadlek moħħok.
Dak huwa l-kliem li kull qassis kattolku ta' Ruma li qatt intqajt miegħu jiena dejjemek qaluli dik hija l-verità assoluta x'qalu lili, jekk lilek qalu differenti, praise God. Mela jiena kont imqarraq u mmexxi min nies li huma mqarqa għax l-omja imexxu l-omja. U tnej konna ħanaqgħu fil-ħofra. Imma jiena mhux ħanaqa' fil-ħofra aktar, issa nispera dawk li kienu fil-ħofra nispera li raw id-dawl. Forsi bdew jaraw ħabbejtek. Halleluja. Amen. Mela, fil-maġġoranza b'mod globali f'persentaġġ kbir, jekk kemm ħanamilha 10 denominazzjonijiet, Kristjani hemm iktar minn hekk. Imma ħanaqbdu l-maġġuri, ħanaqbad il-Roman Catholic, Anglikani, Luterani, Metodisti, Battisti, Pentekostali, Ortodossi, ħanamluhom dan 10 għal-dritta, ejn nagħmlu mar. Mela waħda minnhom hija il-Kattolċi, l-Ortodossi jikkompetulhom ħafna, b'kull rispett. Ħafna. Għax il-bi meta mort ċifru, il-biċċa kbira li huma Ortodossi l-Bibbja wkoll qatt ma jiftħuha. Imma il-Kattolċi fl-esperjenza tiegħi huma l-iktar fera ta' Kristjani jekk tissejħilhom Kristjani li l-Bibbja ma jafuwix. Ma jafuwix. Allura jiena li kont wieħed minnhom u kont intis Kattolku hekk jogħġbok għax jiena kont nagħmel żmien. Il-qudies kont imur kull jum. U kont niġri minn meeting għal ieħor għamil żmien ta' karizmatiċi, għandhom ħafna affarijiet tajbin il-karizmatiċi. Imma once again il-Bibbja ma kontx inkoraġġut naqra jew nfittixha. Qed nitkellem jien għalija. Sewwa? Ma kontx xi wieħed nattendi komunitajiet, però kien hemm żmien, pereżempju kont nattendi fellowship li ħafna żgħażagħ kienu jattenduha Malta f'post partikolari ħdej il-showroom ta' inti u diħel il-belt u naħseb biżejtu li kont nara ħafna tajjeb. Imma il-Bibbja ma kienx jinkoraġġuni naqra. Ma kontx mort għal ħafna żnien, ħalli nkun sinċir. Imma allura inti għandek poplu sħiħ li skont it-tieni Tessalonikin kapitlu 2 huma suddutu u qegħdin taħt spiritu ta' erq u spiritu ta' gideb u fitriq ta' telfin. U jinaw inti it-tama tas salvazzjoni tagħhom jekk ngħidulhom il-verità u jkollhom il-grazzja, mhux Alla ma tajilhom, x'Alla tajilhom il-grazzja. Li jkollhom il-grazzja li f'qalbhom x'imkien ikun hemm l-umiltà biex il-verità kif inhi jaċċettawha. Issa fl-ewwel Korintin, morru hemm malajr, it-tieni Korintin 11. Tieni Korintin, kapitlu 11. Vers 18, mhux għaġeb Satana stess jitbiddel f'anġlu ta' dlam. Sorry. Mhux għaġeb għax Satana stess jinbidel f'anġlu ta' xiex. Inta qbattuha ma tattilkom ħażin. Jew il-lupjati jew. Kodu tħallsu iktar l-isfel, tidu tkunu iktar fil-spiritu. Vers 14. All right. Mela mhux għaġeb għax Satana stess jitbiddel f'anġlu tad-dawl. Tidnejdilkom x'iktar kapaċi jitbiddel Satana f'Ġesu. Intom għaliex taħsbu li l-Antikrist meta jiġi u jimmanifesta ħafna jaħsbuh li huwa Ġesu? Hello? Are you thinking? Or you thinking? Mela d-demonju għandu s-seta jider bħala anġu tad-dawl. Għandu s-seta jider bħal ħaruf. Imma jkollu run minn taħt. Ftakar Ġesu Kristu huwa l-ħaruf tal-Alla. Fl-Apokalissi jitkellem li l-Antikrist jitkellem bħal ħaruf.
Naħseb tiġa jeżisti. Tiġa qiegħed preżenti. Mela, ħanerġa' nagħmililkom faċli, qed inħodha ħafna easy. 1. Jista' jidher bħala anġu tad-dawl. Jista' jidher bħala antikrist. Imma antikrist għalija għalik, għad-dinja mhux ħajkunu antikrist. Meta jidher fid-dinja ħajdu Kristu reġa' ġie. U jista' jidher bħal Marija. U jista' jidher bħal nanna. Jista' jidher bħal kuġina. Jista' jidher bħal tifel li miet l-egżajr. Spiriti familjari. Id-demonju, l-ispirti għandhom il-kapaċità bħal kalamajonte jinbidlu. U l-unika mezz li inti u jiena nistgħu narfu l-verità hija mhux bid-deriet u laqas il-viżjonijiet imma bil-kelma qaddisa tal-Alla. U meta kont qed nitkellem ma' dan ir-raġel li kien involut ħafna f'dan il-każ ta' Borġ Nadur, Birza Buġa, qedtlu bro, qedtlu ħani lejlek. Qedtlu meta tarbel il-frott ta' daw il-viżjonijiet, nemmen li d-demonju hemm mhix Marija. Għalli mela ħanajdlek xi skoprejna li jekku. Issa Gordon John Manchet kien għajlu jagħmel sentej tlieta fuq it-television jgħidilhom id-demonju qed morru titolbu. Imma Gordon John Manchet dak mhux Roman Catholic. Thank you, I'm not interested. Don't send me an application form. Sawa, u ħanejdilkom il-ħmerijiet, il-baħnanati li verament tkun bla moħ u verament bħal rasek ta' tiġiġa maqtuwa barra biex taċċetta ċertu affarijiet. 1. F'dera minnhom. Marija l-Madonna, li mhix il-Marija tal-Bibja, għaltilhom ħantikom il-libni ħa. Bennu ħnaqra kull wieħed. Ara jaqalek. Thank you. Titiżommu naqra ħin. Għatik pili hi għajar tħedu inti, għatik pili. Xtib ta' mart mentali wada. Xtib ta' baħna nati, stupidaġni, li mux il-Bibja kissirt anka sens komun. Jow inkella, Marija Madonna għalkli għamel it-tatus. Għalklek ta' għamel xi wieħed ta' Gordon John Manchet. Hemmhekk nemmen li kieku. Marija tiġi tgħidlek tagħmel it-tatus. Number 1 għal min Marija l-Marija li tkellmek il-Bibja ma tafix. Imma tafa ta' Marija veru għom Kristus Sidna Ġesu, taf il-Bibja. Imma il-Marija falsa li bdiet tidher ġo Borġ Nadur, tafa wkoll il-Bibja da? Imma dak il-miskin povru, dak il-Bibja ma jafix. Għaxiku kien jaf il-Bibja, kien jaf il-Bibja jgħidlek fil-Ktib tal-Levitiku li ma tistax tagħmel pinġijiet fuq ġismek u ma tistax tagħmel tatujiet fuq ġismek. Issa ħa nagħmel messaġġ parantesi għalaw illum għamilkom għandkom it-tatus. Number 1, jekk inti kont Kristjan, jekk inti għamilt it-tatus qabel ma sirt Kristjan, Alla ħafillek dnubietek li għamiltom qabel kont Kristjan. Infatti nħeġġiġkom għal dawk li intom temnu fil-qawwa tal-Alla fil-mirakli biex jekk kellek xi tatu u llum iddispjaċik għax issa ta' Kristu għax inti ġismek m'għandekx niġsu, tista' nemmen hawnni, apparti li hawn anke mezzi llum kif tista' tdeħħih it-tatu, imma naf nies li anke b'mod mirakolus marrilhom it-tatus, marrulhom. Dak jista' jseħħu jsir. Pero ħanilkom xi ħaġa li darba ftit ilu konti, xi sentej tliet ilu konti pritkajt fuq għadi. Ħanilkom xi ħaġa x'nemmen jien. Issa, number 1 jiena nemmen jekk inti bniedem tallaq tfittix li tagħmel tatu. Fl-ebda karuturi ta' ġismek. 1, għax ħanerġa' nfakrek, m'għadux tiegħek ġismek, sar talla. U jekk tiġi tgħid li Alla qalli għamel tatu, ngħidlek inti l-Alla qatt ma tqajt miegħu. Ħadd ma jieħu għalih hawn. 1.
inti trid tagħmel it-tatu, dik all right, naċċetta. Ma mhux jiġi tgħid li Alla qalli għamel tatu. All right? 1. Number 2. Għal dawk li ma jafux id-dinja tal-okkult. Jekk inti ma kontx taf, kull meta tagħmel it-tatu, taf li qed jaqtgħulek ġismek u qed toħroġ id-demm? Għodu attenti. Għax jista' jkun li anke b'tatu tista' tiftaħ bib għad-demonju u tiġi oppressat. Għal dawk li kontu għamiltuhom qabel, just move on in your new life with Christ. Imxi l-qudiem ma' ħajja Kristu. Però ara ma tmiss xi darba tatu ieħor f'ħajtek. Dak x'nemmen jien. Minix ħanbiddel femti. Għax jiena nemmen li inti issa ġismek laqqas għadu tiegħek Alla xtrak kollok kemm int. Il-Bibja tgħidlek li issa ma tafux li ġisimkom ġie mixtri intkom kollok kemm intkom ġie mixtri bid-demm qadis Jesu Kristu għalhekk igglorifikaw l-Alla f'ġismek mhux fl-ispirtu jgħidlek f'ġismek il-Bibja tgħidlek igglorifika. U l-ebda tatu ma tigglorifika lil Alla. Issa ħanerġa' nsostni. Jekk inti għamilt it-tatu fil-passat daqshekk issa forget it, Alla ħafillek ma kontx taf x'qed tagħmel bħalma għamilt in-nubiet kollha l-oħra, ħafirhomlok kollha. Però bda emmen. Itlob il-mulej biex anka b'mod mirakolus jistgħu magħrulek. Just parentesi. Mela Marija dil-Madonna li bdiet tridlu qalklu biex jagħmel tatus. Oħra. Waqt viżjoni minnhom tgħix kemm mekku x-xetan. Allaw biex ma nafx jekk hux il-viżjoni issa ħalli ma nkun korrett, qalklu biex tikoll il-ħaġix u tikoll it-tajn. Jiena naħseb ħasbitu xi soppa dik. Illa xalla da kemmu sabiħ, kemmu qalbu tajjeb. Ħanejdilkom xi ħaġa ħwa. Alla l-missier li benu l-Ispirtu Santu qatt mu ħajġelek tagħmel affarijiet li lilek inaqqaslek fix-xbija tiegħek ta' bniedem. Qatt mu ħajġelek tidher qisek annimal. Jew tibda tonħor bħal ħmar, jew tibda tinaj bħal qattus, jew tibda tagħmel mossi bħal kelb. Sewwa u tgħid li l-Ispirtu Santu qed jgħid li hekk. Jew Marija, jew Madonna. Dawn l-affarijiet fil-Bibja ma narawhomx u affarijiet huma diaboliċi. Ot attent what you blame the Holy Spirit for. Ot attent x'twaħħal l-Ispirtu Santu qalli. Amen. F'ħafna dariet f'din id-dera ta' Marija isimgħuni. X'tikklejmja daw il-viżjonijiet? 1. Li hija redentura, jiġifieri dik li tifdik. X'inhi di dan titlu ta' Kristu biss suppost. Jifdik. Mela issa għal kattolċi għandhom il-Marija l-bint tifdihom li mhix il-Marija tal-Bibja nerġa' nfakrek. Irdu niftħu iktar fuqha. Tissejjaħ ir-Reġina tas-Sema. Mura qra Ġeremija kapitlu 7 u kapitlu 44 għal dawk li jagħmlu homework. Jaqbilek tagħmlu homework. Reġina tas-Sema u anke Apokalipsi kapitlu 17 u kapitlu 18. Morru aqrawhom sew għax jitkellem fuq reġina partikolari. Dik li tagħti l-paċi u li jekk intom tisimgħu minni u tikkonsagraw lilkom infuskom lili, jiena nġibilkom il-paċi. Għax peress li għandna ħafna msiken kattolċi li l-Bibja ma jafux u ma jafux li l-pjan u l-weda tal-Antikristu huwa li ħajġib il-paċi. Ġesu qal jiena ma ġejx biex inġib il-paċi. Jiena qal ġejt biex inġib xabla. Għalhekk il-Kristjaneżmu jirfislek il-kallijiet kollha ta' ġismek. Ir-reliġjon. U hija Alla jħobbok kif inti u t'għandek għalfejn titbiddel, anzi għalih ħjar tagħmel tatu I love Jesus. Għax għandna ruxmata nies boloħ sew fil-pulpti u sew fil-merħla. Medjatriċi. Meta l-Bibja tgħidlek li Ġesu Kristu huwa l-unika medjatur. Avukata. Meta l-Bibja tgħidlek li l-Ispirtu Santu huwa l-avukat li huwa batlek.
Meta darba kont fuq programma popolari ta' Malta f'Xarabank. Għalli wieħed assis li jiġri bil-bibja ma mid-dera ma jemminix. Għalli Marija hija l-avukata tagħna. Għetlu number one, l-Ispirtu Santu huwa l-avukat tagħna skont il-kelma qaddisa tal-Alla. F'Romani kapitlu 8, vers 26 u vers 38 u 35. U anka fil-ktib ta' Ġwanni kapitlu 14 u 16, l-Ispirtu Santu huwa l-avukat. Dak li jidħol għalik. Issa l-ġimgħa l-oħra ngħidilkom kif Ġesu dejlek li huwa dak li jidħol għalik, li huwa l-medjatur, huwa l-avukat tiegħek u d-difensur tiegħek. Dawn huma kollha titli li f'ħafna viżjonijiet u allegazzjonijiet derita mal-Madonna madwar id-dinja, kollha titli din hi. Mela dawk it-titli kollha li suppost attribwiti biss għall-Alla ħadithom hi. Issa ħanilkom xi ħaġa moħħkom hawn, ara kif ħanirraġġalkom it-teoloġija kollha tagħkom. Kull min hu ġenwin tal-Alla, Testament qadim u Testament ġdid qatt b'xi mod prova jiġbor jew jiġbed glorja lejh. Ġwanni l-Battista li Ġesu qal huwa l-ikbar wieħed fost il-profeti kollha, l-ikbar wieħed. Tkun l-ikbar wieħed in? Għalhekk, Ġwanni kapitlu 3 vers 30. Qal jiena lest li nitbaxxa. Biex hu jola. Din qed baxxi lil Kristu Ġesu u qed tola hi. Jekk intom tagħmlu l-istatwa fil-għolja biex tiġbru n-nies warajja, jien antikom il-paċi. U ruxmata kattolċi l-lupjati jemnuha. U ma jafux li d-demonju qed jitkellem, qed jimmanifesta. I'm sorry affandejtek. Mhux jiena. Il-kelma qaddisa tal-Alla. U għod attent, għax jekk offendietek, jiġifieri inti qed toffendi lilek innifsek lejn Alla. Ġesu, il-Bibja għan-nies reliġjużi, jekk intom tinnotaw, Ġesu ma kienx jagħmel messaġġ iktar faċli, anzi kien jagħmlu iktar tqil ħalli joffendihom iktar. Issa jiena l-kwestjoni, jiena l-iskop tiegħi mhux biex noffendik, l-iskop tiegħi biex issalva. Xwara kollox inti toffendi ruħek, imma attent li inti ma toffendix ruħek u ma qasad tkun attenduna li qed tieħu l-offens kontra Alla. U ma nagħmlux bħal xi wħud li jmorru ruxmata postijiet reliġjużi, pagani, idolatri, ħafna tal-infalz, giddieb, arriq, jollu l-Bibja jgħidu din il-kelma tal-mulej. U minna ma nemmnu xejn. Fi-ktib ta' Zakkarija kapitlu 10, ħanitolbu. Praise and worship team, please. Fil-ktib ta' Zakkarija kapitlu 10, vers 1 sa 2, tgħidlek li fosthom deru eġubijiet, folots, viżjonijiet u deriet, folots. U l-poplu d'Alla hemm minnhom. Jekk Alla jrid ma jinqala xejn il-ġimgħa d-dieħla jridu nitkellmu fuq ir-Reġina tas-Sema. Ġibu d-dentatura magħkom. L-iskrittura tbijat, l-iskrittura titkellem, sew fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 3. Sew Daniel kapitlu 8 vers 25 u sew Daniel kapitlu 9 vers 27 titkellem kif il-profeta fals l-Antikrist iwijat il-paċi. U l-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 2 tgħidlek waqt li jkunu qed jgħidu paċi, paċi jiġi fuqhom f'ħakkatajn distruzzjoni. Jekk qed tfittex il-paċi f'din id-dinja, iqaf! You're being misled and deceived. In this world, you will never have peace. If you want peace, invite in your life the Prince of Peace.
Jekk trid il-paċi, mhux fittixa ġo tempju, ġo binja, ġo reliġjon, jekk trid il-paċi stieden f'qalbek u f'ħajtek il-prinċep tal-paċi u jfawrek bil-paċi tal-Alla. Imma bħalma qal Ġesu mhux fid-dinja ta' jsib il-paċi. Imma jekk inti tinduna dawn l-allegazzjonijiet, viżjonijiet tal-Madonni twijat il-paċi fuq l-art. Imma l-bnedmin moħħkom hemm. Iftħu għajnejkom. Għajni tolmu, mbaxxu rasna. Kemm minnkom tgħid li pastor kelli bżonn nismagħha di u vera ħadd pjaċir nismagħha. Amen. Ikun infaħħa Ġesu Kristu. Erġa' bdu l-Bibja f'idejkom. U għanna il-Bibja ma' qalbek. U għajdi warajja Mr. Qaddis. Bedni minn kull spiritu ta' erq. Għatini revelazzjoni bil-Spiritu Santu u bil-kelma qaddisa tiegħek. Ġesu, int biss il-blata ta' dejjem li ma titħarrek qatt u jien li nibni dari fuqek, jien qed ninbena fis-sod. Jiena norbot kull spiritu ta' erq, niċħad kull spiritu ta' reliġjon pagan, idolatru, ruman, fals. Marriċ attra minnu f'ħajti. Fisem Ġesu Kristu. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej. Allimni nos il-kelma qaddisa tal-Alla. U bħalma ent qed fix-xida tiegħek quddiem pont mulej. Pilatu li inti ġejt biex tagħti xhieda għall-verità. U min iħobbok jisma' leħnek, jisma' leħen il-verità. Mulej qaddis, inroxx id-dem ta' Kristu fuq ħsibieti, fuq widnejja dak li smieħ li nisma', fuq qalbi. Mulej qaddis bil-qawwa tiegħek taħdem fija. Żommni sħiħ fil-verità tiegħek għax il-verità taħlisni. Mulej qaddis użani biex bl-imħabba u bil-verità jien inkun ambaxxatur tiegħek fuq din l-art u nwassal il-paċi fil-qlub ta' dawk kollha li huma għaċċana għalik mulej. Kisser kull forma ta' biża' u intimidezza minn fuq ħajti. Spiritu Santu invadila ħajti. Invadila ħsibijieti. Fisem Ġesu Kristu ta' Nazaret niddikjara li x-xitan huwa tellif qarriq. Akbaru dak li jammar fija minn dak li jammar fid-dinja. Il-verità tammar fija. Kristu jammar fija. L-imħabba tal-Alla tammar fija. Mulej qaddis jien illum bil-grazzja tiegħek salvat. U għall-glorja tiegħek jiena ngħix mulej. Użani mulej f'din il-art, f'dan iż-żmien biex bl-imħabba u l-verità inkun strument biex ħafna jiskopruk, jisiru jafuk u jkollhom il-ħajja ta' dejjem. Grazzi ta' din it-talba mulej li inti smajtu l-qajt. Grazzi li fil-grazzja tiegħek inti sejjaħt li għamiltni parti mill-poplu mażul tiegħek u ismi ġie miktub fil-ktib tal-ħajja. Jiena llum is-siġillat bid-dem ta' Kristu. Is-siġillat bl-Ispiritu Qaddis tal-Alla. U xejn u ħadd ma jista' jaħtafni minn idejk mulej qaddis. Jiena tiegħek mulej igglorifika ismek fil-ħajja tiegħi. F'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Għatu ġabxi kbira lil mulej.